ġi situazzjoni li ftit in-nies imorru għand it-tabib biha. Probabilment tieħu xi ħaġa fejn naf jien tieħu xi antiacid li jkollok id-dar li tkun smajt bih u tajtu issa jgħaddi. Imma ftit nafu għaliex jiġri dan l-effett il-fatt li ġieli wara li ċertu wikel jiġana l-istonku hawn minn ħafna iktar minn oħrajn. Id-domanda li bagħtitilna fl-ittra ġifieri kien hemm għaliex il-pastizzi jagħmlu li ħruq ta' stonku. Issa kull min jgħaddi minn triq. كل 100 متر زيس بيل شهر تر بازيتي هو تقسم لك قلبك ديك الريحة هيك تبدأ تعيط من جمع قبل من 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 قبل كيف الشم الريحة تقالك زي هيك يبدا ديك الريحة موت ووترينج الريحة تجبت الناس اكو سوا و التنتازيوني هفنا درابية الريزيستبلي فيرا افهمني ينا دايما هاف نايت اللي كل within limit كل اللي ضربه في الفتيهو فاستيت ني مسات الدنيا اكيد تدا افيرا ايون كاين نعمل اما ما نعملش تا سبيس باش ناف ناف اللي مش حاجه ليا هلتي ناف اللي مش ناف حاجه عشان هفنا ناف اللي مش حاجه اللي تايت هاتشي سوستانسا من ناجي اللي مش حاجه اللي نكوراجيا اما هي اما انا وبجلي نايل لك نبدا نخلون بيوم دا نايت اخ ساندي جيفري انا متو ناسب لي كل هاتش مول او تا من يلك لي مانشوم مومش لي مان مسومش جيفري مبطا كل هاتش تيت ماسيب وناسب لي ما تكون mistiedna nċaħattu meta jkollok anka xi festin xi ħaġa li dawn huma għalina xi ħaġa regolari li sibhom hemmhekk preżentati. Huwa Malta, kważi huwa Malta biss u postijiet li jmorru l-Maltin. Ekko. Għax hekk imorru l-Awstralja sib Maltin li jagħmlu l-pastizzi l-Awstralja. L-Amerika l-istess, speċi CTP kien Maltese food. Anke jekk issejba hekk tigugilja fuq l-internet jgħidlek hekk tmur Malta għandek issib waħda mill-the cheapest and the best. Ecco. Fa la qualità taike. It is one of the cheapest, għax nasib bħala ekla. It is cheapest, il resto barra ek, em l-espressioni u koll that they sell like hot cheesecakes. Ecco. Iġi vir meta xaħat tibi ħafna ħafna ħafna. Emma, raħard, ħardu na ritratta la ġina. La ġina, jina għad niftakar meta kon zaħir. Il-mami tijek net tamel la ġina bħal dik, l-ewel tifrixa, un bat tamel l-arbutig, un bat terġa titwija, un bat terġa tamel l-arbutig, u toqot sejrek, sakken fl-ħar tiġi la ġina sfigurata. La ġina sfigurata, meta s-sir fil-forn s-sir jisu kolla l-erz u kun fija ħafna u vera tamil tamil xifti t-taħruq ta' stonku imma mbagħad issib illi mhux min jagħmel l-ħruq ta' stonku l-pastizz jagħmel l-ħruq ta' stonku ikel ieħor. U normalment jista' jkun illi hum iktar tal-piżelli li jagħmlu ħruq ta' stonku milli tal-irkotta? Le kollox jagħmel. Ħa ngħidlek meta number one meta tieħu l-kwantità tagħmilek ħruq ta' stonku, ġifieri jekk tkol pastizz jew tnejn. Mux si għamillek ruta stonku. Trawa. Issa, minn ikun ibaħt bi ruta stonku, jek jihu l-pastizzi, jek jihu chips, jek jihu l-ħall, jek jihu t-tom. Anka t-tom? Anki t-tom. T-tom jgħamil ruta stonku. Ma jgħamillek ruta stonku, għafra drabi. Fil-fat, etna raw din id-dagħi. Issa, din għapri ovvjament, hija raġuni għaliex. Daw l-affarijiet kollha jagħmlu ruta stonku. Il-raġuni illi l-ikel meta jinżel minn ġol l-pipe tal-ikel. Tajjeb, ينزل على جولستونكو او يبقى نازل فين اسيب لاتشتو اسا امبك اترى ديك الفي طيب اللي سوبوست اللي لكل ينزل وما يرجعش يطلع لوغرا اوكي اسا متى يكون الهروتا سونكو الراجون تكون اللي داك لاتشيديتا اللي سوبوست ادا في الستونكو او سوبوست ادا في الستونكو بس تطلع جول بايب اللي نيكلو منه Normali li aħna jkollna l-axtu tal-istonku, għax hemmhekk jiġi. L-axtu tal-istonku importanti ħafna għax l-axtu tal-istonku jiddiġerixxi li kell ħaddem li kell ikisser li kell. Issa aħna dejjem ninsistu billi d-digestion għandha tkun fil-lorma tibda fil-ħalaq. L-lorma tagħmel ġifieri minn jieħu jkoll xi ħaġa, jkollha malajr, jaħtafa u jiblaħħa mingħajr ma jew moda sewwa. Ġas se tagħmel l-okkupazzjoni ħruq ta' stonku. Ir-raġuni tkun illi kif qed ngħidu illi l-mastication li tomot l-ikel u li tiekol bil-mod u minn flok tiekol plat kbir forsi tqassam aktar mal-ġurnata li jkollok small and frequent meals. Ġifieri aħjar tikol ftit u spiss milli tikol ħafna f'daqqa. Anka mhux tajjeb li tikol qudiem it-televiżjoni jgħidu għax ma tkunx qed tirraġuna f'dak li qed tiekol. Waqt malta lejla tistgħu ta' mhux. Da si. Jiena qed tara n-nies kulħadd inaqqa xi ħaġa waqt il-waqt. Ġalħin kun ġej mhux. U kulħadd ikollu xi ħaġa ħdejja, ġifieri xi difett li jew xi jidna
jew xi żewġ pastizzi. Jew xi ħaġa ta' nuts, jew galettini, kulħadd ikun jitiftef xi ħaġa. Imma l-importanti li ma tikolx il-ħafna, għax meta tikol il-ħafna l-istonku jintela. Meta l-istonku jintela jinbotta l-fuq, ma jkunx jista' jinżil. U anke wkoll ma tistax pereżempju tikol ikla u tidħol mal-ewwel fis-sodda. Għax dejjem irridu jgħaddu ki tliet sigħat sakemm l-ikel jibda jiddiġerixxi ruħu u jinżil. Kellek għamilek rotas. Ma sabiħa ta' wara li kelli tajt. Imma mhux immedjatament. Mhux suppost li tiekol li tidħol torqod, speċjalment jekk tiekol ikla kbira. Jekk tiekol ikla sustanzjuża sew ma tmurx torqod mal-ewwel fuq. Tkun ikla balki. Tajjeb. U anke l-fatt li meta inti pereżempju jekk tbagħti bdil biċċa xogħol ta' rotas stonku l-ewwel ħaġa importanti ħafna li ittella ftit ir-rasta sodda. Tinklina l-fuq, jew tagħmel l-imħadet. Ma tagħmilx l-imħadet, ħanejlek għaliex ma tagħmilx l-imħadet, għax jekk tagħmel l-imħadet, inti se titgħawweġ. Jekk inti se titgħawweġ se jkollok aktar pressure fuq żaqqek. Jekk tilbes ħwejjeġ forsi jew ċinturin daqsxejn is-sikkat jew forsi jkollok żaqqek xi ftit kbira, se jkollok aktar pressure fuq żaqqek. Meta inti qed timmaġina l-pressure fuq żaqqek, aħna qed nimbuttaw l-istonku in-naħa ta' ġewwa. Kif rejna fl-istampa. U dak itella l-aċidità l-fuq. Issa jekk titla l-aċidità l-fuq, awtomatikament se jkollok ruq ta' stonku. Għax l-aċġu postu fl-istonku biex jagħmel xogħlu, fl-istonku ma jagħmilx ħsara. Kif jibda ħieġ barra l-istonku jibda jagħmel dawn l-effett negattivi. Suppost hemm valf. Illi normali qiegħed hemm dik il-V is-servi forma ta' valf, jiġifieri jinżel lek, ma jiġax jitla. Jekk jinżel u jitla, se jagħmellek ruq ta' stonku. Issa hemm prekawzjoni kbira li wieħed irid isemmi. Għax jiena għandi każ jiġifieri li nikkonsidra li salvajtlu ħajtu ta' bniedem, tgħid li x'għamilt. Ġieda bniedem għax kellu ruq ta' stonku. Qedlu speċi xi ħaġa li tbatti biha suqtu li ma tani uġuħ ta' stonku għalli hawnhekk għadta kif ħassejtu li tinqasam. Dan aspiċċa qed l-usma da mhuwiex aċidità tal-istonku, u mhux sentik xi ħaġa tal-istonku, imma se nibgħat jekk tagħmel l-investigazzjoni għax il-possibilità hija li ġej minn qalbek. Jiġifieri il-problema hi li n-nervituri tal-istonku u n-nervituri tal-qalb huma ma' xuxin jaħdmu fl-imkien. Allora ħafna nies ibatu minnu ġieħ f'sidirhom hawnhekk li semmuh forma ta' ħruq u jiddeskrivuh bħala ħruq ta' stonku. U minn hekk imbagħad il-tabib irid jiddeċiedi jekk dan huwiex vera ħruq ta' stonku jew kellha ġej minn xi ħaġa tal-qalb. Jekk ikun pereżempju u ġieħ ta' ħruq ta' stonku tal- meta tiekol ikun mod. Imma meta tispjega lit-tabib il-fatti kif isiru, it-tabib jinduna, ikun jista' jiċċenilijak jew l-istonku jew għall-qalb. Min-naħa l-oħra, ħafna nies jispiċċaw jagħmlu anke testijiet għax jekk ikollok ftit aċidità tal-istonku ma se jiġilek xejn. Imma jekk ikollok vejna dejqa ġo qalbek hija serja ħafna. Tajjeb, issa ħafna nies jispiċċaw jagħmlu angiograms pereżempju. Jamlu SGs, jamlu daw il-testijiet kollha, l-investigations kollha, u jsibu illi dil-biċċa xogħol mhijiex ġejja mill-qalb. Għax il-vini ta' qalbek miftuħin kollha. Imma ġej mill-reflux esophagitis. Reflux jiġifieri se blura. Esophagitis jiġifieri li jifjammalek il-pipe tal-ikel. U x'inhija il-kura ta' dan, ġifiri, min ibat mill-ħruq ta' stonku repetitivament u jħoss li qed jgħix ħajja li x'inti tgħix ħajja inferjuri meta qed ikollok dan l-effett ħin kollu għax mhux ħaġa sabiħa tikol xi ħaġa u mal-ewwel tħoss dan ġifieri. Ħanilek normalment meta wieħed ikollu ħruq ta' stonku immur għand l-ispiżjar u jtih xi antacid tablets u tnaħħel aċidità. Tajjeb, issa jekk dawn l-affarijiet isiru repeatedly li jiġru ħafna drabi, ikollok bżonn tagħmel investigations, jiġifieri tagħmel testijiet. Hemm testijiet li jinvestigaw pereżempju għal xi bakterja, hemm ċertu mikrobi. Hemm mikrobu jismu helicobacter. Ġi minn helikopter. Minn helikopter. Imma minn għadda minna del biċċa xogħol ikun jaf illi kellu ħruq ta' stonku kbir sa ċertu żmien. Ħa l-antibiotics li joqtlu lil dal mikrobu li jismu helicobacter u l-ħruq ta' stonku għaddielu. Għax kien ikkawżat minn dan il-mikrobu. U għaliex
aw min ibati ħafna aktar minn ħadd jiġifieri taf inti mmorru aħna hawnhekk li qegħdin hawnhekk 10 minn nies. Jiena u inti ma jagħmlinniex effett u tminja l-oħra jkollhom ruq ta' stonku kienna l-istess ħaġa. Kienna l-istess ħaġa, ma taffettwa ħafna affarijiet li effettwaw, pereżempju s-sigaretti huma waħda mill-affarijiet li ġibna. Sigaretti x'għandhom x'as, ma huwa ħaġa li ssib meta xi ħadd ibati mill-ruq ta' stonku huwa quit smoking. One. Quit smoking. Quit smoking. Eh, af pejjeb. Number two, l-stress. Dejjem nsemmuha f'program. Dejjem se storja din. Smoking, stress u għamel l-eżerċizzju għata jlisa. Le mhux għalissa. Aktar tard. Le dak għamar qed ikol il-fastizzju. Wara ikol fastizzju biex niżilhom. Titimxi titimxi biex taħaddim biex taħraqhom. Le imma l-istress hija xi ħaġa li l-istess inkwiet iżidlek l-aċidità tal-istonku. Tajjeb, jiġifieri hemm ħafna affarijiet il-fatt li barra l-biċċa xogħol tal-eating habits illi kif għadna li hemm ċertu mediċini wkoll illi jagħmlulek l-asperina pereżempju. Ikolla side effects. L-asperina jkollha side effects ta' stonku. U għalhekk ħafna drabi jgħidulek min jieħu l-asperina speċi l-aħjar li toħodha waqt li kell ħalli tkun qisha coated. Fil-fatt illum il-ġurnata hawn aspirin Fatħafna minn pillol li nieħdu jkollhom miktub fuqhom wara l-ikel. Jew wara l-ikel, jew waqt l-ikel, jew qabel l-ikel għax jaħdmu aħjar. Ġifieri skont il-kwalità ta' mediċina li tieħu. Kien baqalek ħafna xi tgħidilna. Fast issa se jinħarqu. Fast issa jinħarqu u issa jinnexxinna nikluhom u ġimla jkollna nifhu hemmhekk. Però bażikament hija xi ħaġa sempliċi li ddejjaq il ħafna nies, però bażikament irid noqogħdu naqalura minn ċertu affarijiet. Iva, ma wieħed irid joqgħod attent dejjem li ikellem it-tabib fuq għad il-biċċa xogħol, jkun xi ħaġa ta' kull darba. Għas sempliċi raġun li tista' ma tkunx ġejja mill-istonku ma tista' tkun ġejja mill-qalb. Dik importanti ħafna l-messaġġ li għandna. Tweġija, iva, li naħseb għaddejt messaġġ li huwa tajjeb ħafna prinjolata ta' meħruq ta' stonku. Għax bira saqsejt jekk hawn xi ħadd li għandu prinjolata u Joseph Gallia kitibli u qalli laħajhom li prinjolata u nirringrazzjak Joseph jiena. Ma tagħmilx oħroq ta' stonku. Tista' tagħmel ħana li ma importanti nagħmlu s-sagrifiċċju jekk tkun prinjolata tajba ma niddeqx xejn. Grazzi Joseph, napprezzament. Grazzi lilek ukoll dottore. Ti tiġib xi prinjolata miegħek kull ġimgħa d-dieħla ħabba lil karnevale. Tibża minnha. Tibża minnha. Għax taħxin. Mbagħad imorru nimxu naqra mal-blok hekk qogħdu ndur. Mmorru għall-pawża. Dr. Godfrey kun magħna bħallum ġimgħa, sa dan it-tant, grazzi immens u lejlit tajjeb.